Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Mela aħna llejla ddeċidejna li ħammorru speċi ta' ghost hunt. Għaw Simon maħna. Idilna ħellu Simon. Wow, Keith u koll. Edin fejn edin? Edin il-busket. U għanna xie equipment li ġab miegħu Keith. Tispjegalna naqra x'ankun qed nużaw? Mela. Ara. Għanna l-ewwel oġġett dan huwa jgħidulu tri-field meter. Da bażikament meta tixalu jibda jaqra l-electromagnetic field tal-post. Issa, fil-ghost hunts ġeneralment jużaw l-H field. Għax inti l-H field hija xi ħaġa li tinbidel. Ġinti għandek electromagnetic frequency fl-arja, ġifieri jekk nagħmlu pereżempju mal-microphone, jew ma xi apparat ieħor, jew ma' mobile speċjalment, tisimgħu idoq. Mija jġibt temperatura. Bil-laser biex inti tkun taf, pereżempju bħalissa qiegħda 18.9 degrees. Issa din hija kif tajt very accurate, ġifieri u spot. Ġi mhux qed tkejjel l-ambjent ta' madwar, qed tkejjel letteralment iż-żarbun ta' tanelif. Tara? It-teorija hija li meta jimmanifesta ruħu xi spirtu jew għajdu li trid xi entità, it-temperatura tinżel jew tola. Sewwa? U hemm ħafna teorija għal xi jiġru dawn l-affarijiet. Teorija tiegħi hija li aħna ikun hemm ishom dimensjonijiet li jkrossjaw allura inti qed tkejjel it-temperatura tad-dimensjoni l-oħra. Ovvjament, ġibt xi torches, għandi torċ oħra li għandna l-UV light ukoll, għandna laser, għandna EMF meter ieħor dan huwa dak li jissejjaħ il-K2 meter, dan nħobb nużah pereżempju biex jien nikkonferma readings. Biex kollok double checking. Tamil double checking, eżatt. Dana huwa Geiger counter li jkejjel ir-radjazzjoni li hemm fl-arja. Fil-ghost hunts mhux dejjem jintuża, ġifieri mhux normali li jintuża, imma hemm min jużah biex ikejjel jara xi fluctuations ikun hemm fl-ambjent. Sewwa. Dan huwa voice recorder, sound recorder, huwa sensibbli ħafna, kważi anke jekk taqbdu f'idejk jirrekordja anki tħaxwix ta' jdejk. Ngħidulu aħna, daħan użaw ġifieri biex meta nsaqsu xi mistoqsijiet forsi jinstema' xi whispers. Li jiena ħankun onest magħkom jien ma tantx nemmen biha din is-saqsi. Dan naf li tad-daħ. Dak vera kurjuża fuq jiena. Dan huwa ballun li jintuża bħala toj taqtatis. Ġeneralment il-ghost hunters jużaw biex ipoġġuh x'imkien. U meta ssaqsi lill-entitajiet li jkunu preżenti tgħidilhom isma' jekk qiegħed hawnhekk, ċaqalqu. Once li jiċċaqlaq tantu sensittiv li jaqbad jixal. Ovvjament fidla ħataraħ żgur. Dan huwa night vision camera, ġifieri dan tara fid-dlam bih. Nużaw ħafna anki waqt is-CFI fuq l-Skywatch events tagħna. Jiġbed kemm bil-kulur u anke kemm bil-black and white. Jekk nagħmlu bil-black and white bħalissa jien ħanaraw. Tara fid-dlam, kważi hemmhekk qed taraħ dlam ċappa, xorta nibqgħu naraw. Fil-mobile tiegħi għandi dak li jissejjaħ SLS, Structure Light Sensor. Ġas biex intikom idea x'inhu dan dik il-logħba u x'isema tal-Microsoft, l-Xbox. Ġieli rajtu dawk il-logħb il-Kinetic Games, Kinetic Sports,
Eżatt, qed tiċċaqlaq inti u jkun hemm sensor u qed jikkalkulak lilek qed jarak u qed jagħmel figura tal-persuna. Biex intikom eżempju, dan li jagħmel jibda jara figuri li jixbħu l-figura tal-bniedem. Jiġifieri jekk pereżempju tmur hemmhekk Simon inti u ħanippuntaħ lejk. Eżatt. Għajtu, u jirrekordjaw wkoll, ġifieri minn fuq nistgħu nirrekordjaw il-videos. Apparti minn hekk għandi dak li jissejjaħ il-Vox hawn min jgħidlu Ovulus. Ovulus mhix xi kelma li ma tfisser xejn. Smajtuh? Da li jagħmel jaqbad li EMF meter bħal daw. Jikkalkulaħħa u jagħmilha forma ta' sounds. Ġieli tisma' xi kliem minnu, pereżempju smajtu? Okay. Right? Hija xi ħaġa tirrekordja wkoll. Daw bażikament li għandna. Ma ta' tgħid kliem imma kif jasal għal. Għax hu għandu dizzjonarju ġo fih. U jaqbad dawk l-elementi frekwenzi u l-affarijiet li qed jiġri fl-arja bħalissa. U jissarfu. Eżatt, tisarrafhom randomly ta' ġifieri, m'hemm l-ebda xjenza fuqha ġifieri, dan li qed taraw hawnhekk m'hemm l-ebda xjenza fuqhom, ġifieri da kollu li ħanamlu llum aħna letteralment tal skopijiet ta' riċerka. Eżatt. U biex nitalmu u biex ħanajdu hekk nofru xi ħaġa differenti. Eżatt, kurzità. Kurjuża fuq dawn l-affarijiet sim. Kurjuża, ma nfittixhomx. Ma naħsibx nifittixhom, però minix dak it-tip li ngħidlek isma' ma jeżisti xejn. Jiena il-default, il-baseline tiegħi dejjem hija l-ispeċi fejn ma nafux, jew għadna ma skoprejniex jew qatt ma ħankunu nafu. Però jiena dejjem inħoss li tipo il-bniedem vera arroganti meta jaħseb li jaf kollox u din naqa' ta' tikka li ngħixu f'univers vera kbir. Ma nafux aqqas il-ponta tal-iceberg, fimt, ġifieri kurjuża iva ma fittixhomx probabbli għax imbagħad naħseb jiena ħabba li tipo overthinker, ma rridx nagħti ċans li l-nifsi mbagħad nibqa' għaddejja. Qatt esperjenzajt xi ħaġa stramba. Ma naħsibx daw l-istejjer l-ispeċi ta' tisma' sissa le. Darba niftakar imma kont vera jiena għax kont qed nikteb it-teżi tal-università u niftakar kien tipo hekk xi darba ta' filgħodu niftakar u kont qiegħda nittajpja fuq il-computer dak iż-żmien. B'dari lej il-bieb u taf speċi meta xi ħadd jgħaddi minn warajk tħossu xi ħadd u għadda xaħat minn warajja, insomma, u konċerta li kienet ommi għax dak iż-żmien kont għandna għad id-dar. Kienu kollha reqdin speċi, ta' fimt. U imma ġifieri konċerta li għadda xi ħadd u hekk jisuttal fil-kamera. Imma konta jiena fuq livellijiet ta' 30 biex nisottometti teżi, ġifieri importanti wkoll li ġifieri l-moħħ min jaf fl-imma stat kien, l-istress, l-ajja, l-eżawriment. U tplay tricks on you, ta' Eżatt, l-immaġinazzjoni taħdem. Eżatt, ġo ma rajt xejn. Jien ma rajt xejn. Teorija tgħidlek illi daw ħanajdulhom ghosts, ħanajdulhom entitajiet. They feed on our energies. Sinti energies u emotions, x'inhija l-iktar emotion li jħoss il-bniedem? L-ansjetà, l-biża'. Il-biża' ma tikkontrollaħiex. Le. Għax hawn min jgħidlek l-imħabba u l-biża'. Imma l-imħabba ħanajdu l-imħabba hija sensazzjoni orajt vera powerful, vera kbira, għax ovvjament bħalma tħobb lill-ulieda, fimt imma l-biża' mhix xi ħaġa li tista' tikkontrolla. Le, vera. U fimni jiena nemmen ħafna li speċi fl-enerġija ġifieri mhux bil-fors f'mod eżoteriku ma id-dinja hija magħmula, id-dinja l-univers kollha mimlija minn enerġiji ta' kollha u enerġija u kif qed ngħid ma nafux, jiġifieri dan kultant nara jiena laqas hija kwestjoni ta' x'temmen fuq livell speċjalment fuq livell ta' fidi, għax ovvjament aħna ħafna nies speċi ta' isu ir-regoli ta' kif jifhmu d-dinja ġieli tkun marbuta ma' fidi mhux oħra pereżempju. Imma anke jekk le, aħna magħmulin mill-enerġija u ħadd ma ġie lura biex jgħidilna x'ġara x'jiġri minnha. Fimtin dejjem dik tkun il-mistoqsija tiegħi li speċi temmen x'temmen. Jiena inti aħna nies bħalissa, fimt?
Mbagħad nimmaġina li speċi jiddependi ħafna fuq li ma xkaffa tpoġġi l-perspettiva tiegħek, fimt, ġifieri jien personalment minix speċi ta' subscriber ta' xi ħaġa partikolari fl-istess ħin ma nistax ngħid li jisma' m'hemm xejn ma jiġri xejn, ma nafx. Jalla, għax tipo, bħalma dejjem ngħidu speċi ta' tipo wishful thinking. Tipo taf kif li jkollok l-opportunità li ma taħsibx li jisma' inti kif ħadala għajnejk daqshekk, ma teżistix iktar. Imma dik hija mistoqsija jekk dak huwa vera mbagħad. L-enerġija li tamilni minn jiena x'isir minna speċi, fimt? Energy can neither be created nor destroyed. Eżatt. Jiena nemmen ħafna li tibqa' l-enerġija tagħna tibqa' tgħix fl-ambjent ta' madwarna, fin-nies li nħallu warajna, mhux neċessarjament fuq livell ġenetiku biss, imma konna trap insiru speċi ta' femtu u dik hija enerġija li terġa' tmur lura speċi ma' Issa, meta nitkellmu fuq ghosts, kieku kellek taħseb x'inhu ghost, spiritu, fatat, nafaw min jgħidlu ħares, x'inhu għalik, x'taħseb li? Kuj kollok tajli pereżempju isma' naħseb li huwa hekk. Ma nafx ngħidlek. Temminhom in-nies li jgħidu li jaraw xi ħaġa jew jesperjenzaw xi ħaġa. Ma nafx. Hemm elementi fiżiċi, psikoloġiċi, u mbagħad hemm it-tielet parti li jedna li ma nistgħux nispjegaw jekk hija minnha, ġifieri ma nafx, onestament ma nafx. Jiena dejjem inħoss li min jien biex ngħid iva jew le, fimt fis-sens ta' jiena nemmen ħafna wkoll fix-xjenza, ġifieri nemmen illi tipo speċi ta' xjenza hija quantifiably, qed ngħidu sew it's quantifiable. Però ma tistax tgħid għax din hija xi ħaġa li minn hawn lid-dinja l-bniedem dejjem prova jiskopri, prova jesplora, ħafna nies kellhom xi tip ta' esperjenza jew oħra. Affarijiet hawn min jara jkun hemm affarijiet li huma simili. Mbagħad hawn min tant hemm affarijiet varjabbli fiha l-ħaġa li tibda tgħid Però jiena daw jaqdu ma' xulxin jew ma' affarijiet differenti jew. Jiena nemmen ukoll li aħna ma nafu kważi xejn fuq il-moħħ tal-bniedem, kif jaħdem, kif reaġixxi, fuq livell kimiku x'inhu jiġri fis-sens ovvjament nafu ħafna iktar milli konna nafu 50 sen ilu, 100 sen ilu, 1000 sen ilu, imma naħseb xorta li t-total kollu tal-li nafu huwa vera ftit. Jiġifieri ċerta li hemm parti kbira illi il-moħ qed jiġibruħu b'mod illi forsi s'issa qatt m'għandniex il-mod biex neżaminawh u nifhmu għalfejn. Forsi qed nimmanifestawhom aħna dawn l-affarijiet? fis-sens ma nafx. Jiena fuq dan it-topic vera nħobb noqgħod naqa' fuq il-kaxxa tal-ma nafx. Għax inħossni vera li speċi ma tafx il-verità anke jiena. Qatt ma tista' tgħid illi taf. Mhux hekk mistax tgħid żgur jew. Spekula. Imma mbagħad għandna dritt nispekulaw. Allora nibda ngħidlek. Ngħidlek mbagħad ngħidlek hu kellek tispekula kieku jeżistu ghosts. Ejja nagħmlu mod jeżistu ghosts. X'taħseb li huma inti? Hawn min jgħidlek li huma rwieħ ta' nies illi jmietu. Jiena ma nafx fis-sens mhix xi ħaġa li tipo b'mod fantastiku ħanejdlek, imma kif qedlek jiena waħda mill-kurżitajiet il-kbar tiegħi hija x'jiġri mill-enerġija ta' xaħna meta inti fiżikament m'għadekx hawnhekk. Issa forsi s'issa aħna dejjem qisna spjegajnija fuq livell tal-ħares, tal-fatat, eċetera. Forsi eluf ta' snin oħra nkunu nafu iktar u dawn l-affarijiet li aħna qisna nippruvaw ninterpretaw ikonna raġunijiet ħafna iktar solidi għalihom. Xi ħaġa tiġri għax xi ħaġa n-nies jaraw, xi ħaġa jħossu. Issa jekk hija xi ħaġa kif qed li ġejja relatata mek jew emotiva, psikoloġika jew oltre. Hija spekulazzjoni, fimt? X'qed tistenna minna del-ghost hunt tal-lum? Qed tipprova ma nażibx fuqha. Vera, għax jiena impressjonabbli ħafna. Ma tibża ġifieri jew? Laqas naf.
Jekk tgħid li tixtieq tara xi ħaġa ngħidlek le. Naf li inti tixtieq, ma probabbilment nixtieq li le. Jien ma nixtieqx nara ġrieden biss. Le, ħanejdlek. Nara ghost ma jimpurtax ġurdien. Le, jiena ħanejdlek x'inhi. U forsi jorbot ħafna xogħol tiegħi wkoll għax minħabba li xogħol tiegħi huwa il-maġġor parti ta' xogħli jiserraħ fuq l-immaġinazzjoni. Tista' timmaġina l-immaġinazzjoni tiegħi fid-dawl tax-xemx kif inhi jasab wara f'postijiet bħal daw u speċi ta' ovvjament jiena nerġa' ngħidlek minħabba xogħli, jiena ovvjament jinteressawni ħafna l-istejjer, ġifieri jiena u meta ngħidlek l-istejjer mhux li bniedem jgħid l-istorja, imma meta inti tkun qed titkellem fuq bniedem, avveniment, ġifieri mhux biss marbutin ma' dawn it-tip ta' suġġetti fuq kwalunkwe suġġett. Jiena il-kurżità tiegħi tkun illi nħaffer oltre minn dak li qed nisimgħu, ġifieri x'seta' ħass bniedem, x'kien qed jagħmel, x'waslu biex għamilha dik il-biċċa xogħol. Dawn diġà jkunu vera sitwazzjonijiet li jkunu evocative ħafna, Heightened senses qegħdin hekk. Eżatt. Allura jiena tipo jekk nagħmel fill in the gaps f'affarijiet normali bażiċi, tipo hawnhekk ħan niġri. Issa l-unika ħaġa li ħanajdilkom jekk każ nesperjenzaw xi ħaġa, anke tkun xi ħaġa normali. Ovvjament ħatinħasdu anke ħanħasad naħseb anke Mirko ħajinħasad. Naħseb aħjar speċi xi tkun calm down, relax għalli konna qisu pjan speċi. Eżatt, iktar ma tibża, iktar ovvjament inti l-immaġinazzjoni tiegħek ħatibda tiġri. Sewwa, ġifieri calm down, ftakar li xejn ma jista' jmissna, xejn ma jista' jagħmlilna xejn. Right? Ġifieri serħu raskom, kalmaw, taħarbux tiġru, għax xi ħaġa li dawn il-ghost hunters li jmorru għal ghost hunts jaraw bi pjeċċaqla u jitwerru jiġru l-barra. Isek mort istat. Eżatt, u kif battilħu ta' tlat. Bżajt minna u tlat lem. Ara, jien is-soltu mid-dlam ma nibżax, minn dal-postijiet marwi ma nibżax. Mill-annimali ġeneralment ma nibżax. So, irid vera jiġri xi ħaġa li ħadd jien napproċċa l-affarijiet b'daqsxejn xettiċiżmu. So, sa naraw. Aħna jien xettiku wkoll. Xettiku nemmen li jeżistu, imma xettiku fuq x'jistgħu jkunu dik biss nista' ngħid. Però li jeżistu naf. M'għandix dubju. Rajt anke jien. U esperjenzajt affarijiet fajti, ġifieri rajt. Ma tgħid li jeżistu, temmen li teżisti xi ħaġa oltre mit-tangibbli li qegħdin fih. Eżempju jiena dik ma nkunx ċerta 100% kultant, ma għalhekk nieħu pjaċir nfittex għax eżatt, għandi l-kurżità. Jekk ma tfittix, ma ssejb xogħol, jekk inti għandek kurżità. Għax jiena nemmen ħafna mill-affarijiet tista' issibilhom spjegazzjoni. Dik dejjem, Għalhekk imma nkun kurjuża, ħalli dejjem tipprova tifhem jekk eżempju dak il-bniedem ra xi ħaġa veru hemm xi ħaġa li ħadd ma nistgħux bl-ebda mod insibu spjegazzjoni jew hemm xi ħaġa taf kif li forsi naf whatever persuna oħra del ġara xi ħaġa abnormali li inti bl-immaġinazzjoni ħadd ma nara smajna stejjer li huma u minant nies li huma fimt alla meta tibda tara tisma' stejjer minant nies minant ċertu nies mhux persuna li dan xebba jemmen b'kollox xebba jikdeb u ħafna minn dal-affarijiet. Hemmhekk imbagħad tqanqal l-iktar kurżità u ngħid eħe. Fimt? X'nagħmlu nibdew mixi? We're good to go? Mela. Kemm nitfa' kollox As good as can be. As good as can be. L-ewwel ma ħanagħmel base reading.
ħalli naraw jekk hawn xi ħaġa li tista' tkun pereżempju qed taffettwa l-EMF meter. Sewwa ġifieri jista' jkun hawn xi power lines, affarijiet jekk xi elettriku pereżempju, xi modem pereżempju, hawnhekk ma nafx jsir ġo dik ir-razzett, allura jista' jkun hemm xi modem hemm ġew pereżempju. Però milli jidher araħ ma jidhirx li hemm xi interferenzi qed taraħ. Sewwa. Iktar ma tresqu lejn affarijiet li jkollhom teknoloġiċi anki jinnaf kamera u hekk. Ovvjament ħajbda jimmarka. Karkit li għandek il-mikrofon eżatt waħda jisaqaj kemm eżatt li dik ħanet ilqu minn idejja jien. Issa it-trifield ukoll ikkejjel anke t-temperatura, ġifieri jekk ikun hawn xi varjanza ta' temperatura ħajimmarka għandna bħalissa qiegħda 20 degrees. Sewwa ma jidher li hawn xejn laqqas. Npoġġi hawnhekk. Ħallek ikun hemm xi tip ta' interferenza jew ikun hemm ħanajtek xi ħaġa anomala jimmarkaw it-tnejn suppost. Issa. Nippruvaw nibdew nirrekordjaw is-sounds tal-ambjent u ħansaqsu xi mistoqsijiet. Dan nitilqu mill-dejja wkoll. Għaw xi ħaġa trid tikkomunika magħna. Ma nafx forsi tridu tistaqsu xi mistoqsijiet intom. Bħalissa qed jirrekordja. Għaw xi ħaġa tixtieq tikkomunika magħna. ħanixal il-Vox ukoll. Ħanersaq il-bot mill-equipment. U ħanerġa' nistaqsi. Hawn xi ħaġa trid tikkomunika magħna? Jekk trid tgħidilna xi ħaġa, għaw dan il-mobile hawnhekk u tista' tuża lilu biex titkellem minn ġo fih. Jekk hawn xi entità jew spiritu għandna li EMF meter ixalunna urina li qiegħed hawn. Ma jista' jkun anke minħabba l-kamera. Jekk hawn xi ħaġa tista' taqbad wieħed mill-EMF meter u tixalu fuq l-aħmar. Sanna 3 apparati. Jekk nisimgħu xi ħaġa jew naraw xi ħaġa, xi fluctuations, biex nagħmlu test nibdew ngħidulu immarka fuq it-trifield meter jew inkella fuq l-EMF meter tan-nofs, inkella l-Geiger counter. S'issa mod jidher li hawn xejn.
Hawnhekk huwa magħruf illi ħanajtek hawn xi naqra attività. Fil-fatt ukoll f'dawn l-inħawi ħanajtek kien sar delitt fil-passat. Kienet indifnet persuna. U inti Kit, per eżempju, bħalissa kif tkun qed tħossok? Kit qed ngħid. Jiena onestament. Effett ta' xejn ma nibżax minn dawn l-affarijiet. Kurjuż ħafna, nixtieq jiġri xi ħaġa. Jekk jiġri xi ħaġa naħseb eħed ninħasad għax ovvjament hija xi ħaġa mhix normali sewwa. Imma rridu niftakru wkoll li hawnhekk qegħdin nilagħbu ma' xi ħaġa li fil-verità aħna ma nafux x'inhi. U per eżempju in-natura, per se in-natura għandha l-enerġija tagħha wkoll biex konna qed nitkellmu jienu Annalisa għandna ġejjin. Ovvjament dik hija frekwenza li tiġi ppikjata wkoll, Fil-fatt hemm ħafna teoriji li jgħidlek. Ma t-sorry qed nwaffek imma natura ġifieri siġar kollox għandu l-enerġija tiegħu. Ma ftaħx ħalqi imma x'in wasalna u xorta kun għaddet inħoss il-paċi, ġifri bħala vibe minn dil-akwata ma ħassejtx eżempju li toħosni skomda jew li toħosni nibża ħanejdu hekk sissa. Le, hemm it-teorija li foresti u daw it-tip ta' postijiet hemm teorija li huma portals. Issa jista' jkun forsi l-eruq tas-siġar qegħdin deep sewwa. U għedin jaqbdu l-enerġija kollha ta' taħt l-art u jitellaw għal fuq lejn l-ambjent fejn ngħixu aħna. Jiġifieri meta tisma' stejjer bħal ġol Appalachian Mountains pereżempju, ħafna nies jirrappurtaw li jaraw affarijiet strambi hemmhekk. U hemm ħafna anki regoli min jgħix fl-Appalachian Mountains jgħidlek pereżempju saffarx billej. Diġi li smajta astra. Pereżempju jekk tisma' xi ħadd jgħidlek injorah. Għax, huwa fatt ukoll li inti il-klixej, per eżempju, hija li inti n-natura sserħek ħafna meta tkun fiha. Fhemtu ħafna minna ġejja minn l-enerġija tan-natura nnifisha li mhux ħanspjega jiena x'kont qed jiġri xjentifikament, fhemtu imma naħseb jiena dawk huma affarijiet ukoll li titiżżomm f'moħħok, le? Ekku. Kif qatt inti l-ewwel il-biża' tiegħek awtomatikament inti lilek ħa taffettwak ukoll. Jiġifieri inti tista' anki pereżempju timmanifesta l-affarijiet inti. Fimt? Pereżempju hawn min jgħidlek illi isma' jiena dak li naħseb jiġri. Ċuċata ħanajdilkom ġrat li din il-ġimgħa. Qed nagħmel il-kafè, tfajt kikra qabel ma bdejt ix-xogħol fil-magna tal-kafè u xalt il-bottuna tal-magna. U dort. Jgħid fi kċina jien u dort. Qisni dak il-ħin rajt split of a second x'ħaj jiġri ftit sekondi wara. U dort, u għat inħares lejn l-art, mhux lejn il-magna tal-kafè. Il-magna tal-kafè kienet qed tixgħal u qed taħdem, jiġifieri tiġa tferra l-kafè. Dort lura u ma nafx kif rajt il-kafè mal-art. U ta' l-kikra u il-kafè rajtu mal-art. L-mara tiegħi kif ratni ndowr. L-ħaġa li għalt li isek kont taf. Għalt li l-ħataqa, issa din għamela miljon darba jien kafè, għamela xi 10 kafè mal-ġurnata, speċjalment fil-ħodu nħu xi 3. Nitfa' l-kikra hemmhekk, il-magna għandha isa base plate fejn il-kikra għandha xifer, ġifier mhix normali illi ħadd tislipja minn hemmhekk. Però xi ħaġa li kienet ħanajtek naqas stramba kienet il-kikra waqgħet. Imma baqgħet ġol plate kemm ferxet il-kafè. Jien dak il-ħin kif rajta qatt f'qalbi ma nafx hekk qatt x'esperjenzajtu deja vu jgħidula. Ġieli. Isni tiġa rajta ssir, tiġa rajt il-kafè mal-art. Awtomatikament isni hekk unconsciously ħares lejn il-kafè. Għalhekk il-mara qalt li eżek kont taf li ħajja għall-kafè. Da bħal meta ġieli taħseb xi ħadd u ġiex sekondi wara jċempillek. Vera tiġrili. Tiġri ħafna. Nafx hekk qatt smajt bil-law of attraction pereżempju li dak li inti taħseb fuq jew li tajt jiġri. Nemmen illi aħna nimmanipulaw anki ġifieri l-ambjent ta' madwarna ta' ġifieri wkoll. Dan tefa'. Għax
Dan għandu timer. Jekk hawn xi ħaġa, hawn xi ħadd, xi entità jew xi spirtu irid jikkomunika magħna. Warina li qiegħed hawnhekk. Ixal wieħed mill-EMF meters. Ħanamlu esperiment żgħir. Jekk hawn xi ħaġa tgħidilna xi ħaġa. Illejla nisimgħu. Għandna il-voice recorder. Ir-rekordja xi ħaġa ġo fih. Mur viċin tiegħu. Temperatura niżlet naqra, qed 18. Kaw xi ħaġa tikkomunika magħna issa ċans. Kif telqet il-kamera wkoll. Ixol li EMF meter. Jena kont ilu ħafna meta mort l-Eġittu, mort il-xismu, insomma, mort nara l-mużew. U niftakar meta tħalt nara s-section tal-mumji tal-rejiet imma ġviri li kunu vera bid-debijiet, insomma, jkunu vera zbieħ. U dawn preservati vera zbieħ, insomma, għedin ġo l-ħġieġ. U tipo, tantu ma preservati tajjeb, ġviri da inti jekk kien hemm re minnhom li miet b'daqqa, ġviri ta' għadek tista' tara d-daqqa tax-xabla. Per eżempju kien hemm minnhom niftakar miet b'xi marda li ħallitlu ħafna marki fuq il-ġilda, ġviri il-preservazzjoni dan kienet tajba għadek tista' tarhom insomma. U jiena li tipo jina vera nerd kbira ta' dawn l-affarijiet tal-istorja speċjalment u hekk tipo kontinni nistenna biex immur biex narahom insomma. U kien hemm ħin minnhom kont litteralment daqshekk bot ġifieri, litteralment għax inti jkollok il-ħġieġa u jiena hekk taf kif, anzi dak iż-żmien kienx hemm mobile, għax kieku bil-mobiles dak iż-żmien kien naħseb kulħadd bil-mobile ma. U ġejt sitwazzjoni fejn ħassejtni vera
kif taqbad tgħid, torn bl-Ingliż tgħid, għax minn banda speċi kienet xi ħaġa li nkont illi ħafna nixtieq nara anke pereżempju dħalt fil-piramidi ta' Giza dħalt ġewwa fihom, kienu affarijiet li vera xtaqt nagħmel. Imma f'dak il-moment x'inkont qiegħda hekk tipo dawk l-10 ċentimetri, bdejt ngħid imma jiena. Xi jiena ġifieri jiena aħna n-nies li għadna ħajjin, da r-re għamel ħajtu kollha, investa ħajtu kollha, jinvesti u speċjalment huma l-afterlife il-ħajja ta' wara l-mewt vera kienu jemnu ħafna fiha li speċi ta' li tipprepara li hija tinvesti ħajtek kollha, ġifieri insomma l-ħajtek kollha tipprepara għal dan il-vjaġġ li ħad tagħmel. U speċi kienu joħorġu tant inġenji biex inti once li dħalt il-bib ma jerġax jinfetaħ u speċi ta' u aħna morna lajnihom u tfajnihom hemmhekk u kulħadd tibeżlaq mal-ħġieġa speċi ta' fimt. U tgħid li imma kieku ma nafux li nafu li huwa vera fuq livell ta' riċerka, fuq livell ta' storja, hemm ħafna affarijiet li mingħajr l-iskoperti ma se nsiru nafuhom, imma fuq livell uman ħassejtni intruder kbira. Intruder. Fimt? Tagħmel sens. Veru, veru. Tajli aħna minn aħna biex tmur hemmhekk inti ftit inċis il-bot minn bniedem mejjed illi dan għex. U li ma rridx ikun l-intenzjoni tiegħu meta ħoloq meta huma ġifdaqt nitkellmu fuq rejiet, u rejiet kellhom ir-resorsi speċi ta' biex jagħmlu l-affarijiet fuq skala vera kbira, ma tista' toħodha sa l-iktar persuna fqira li kellha l-istess twemmin ta' re. L-ispeċi inti l-oġġettiv tiegħek ma kienx illi xi ħadd isibek jaqalak ipoġġik taħt l-spotlights u kulħadd jiġi jħallas biex jarak xi ħadd qed jagħmel il-flus minn fuqek u inti speċi ta' taf kif tkissir lil paċi għax ultimately huma dik kienet speċi ta' li inti l-vjaġġ li jmiss ħajkun wieħed paċifiku li ħadd ilħaq ċerta livell ta' Ma mbagħad inti taħseb illi wara li miet issa llum għad fadal xi ħaġa li dan qed tkissirlu l-paċi li huwa aware huwa konxju li imma xorta le ma nafux ħanejdu hekk, ġifieri jekk inti tkun fit-tim tan-nies li taħseb illi kif għalaq għajnejk m'hemm xejn, mela le, da ma jafx. Imma jekk inti taħseb illi hemm xi ħaġa, mela jaf. Imma xorta either or jiena nħoss illi jiena xorta nħoss illi xorta mhux qed nirrispetta l-intenzjoni ta' meta kien ħaj. Fehmt qed ngħid? Le tagħmel sens ħafna li qed tgħid. Ma mbagħad għal skopijiet ta' riċerka. Le, għalhekk dilemma. Dilemma, dak kif qatt inti hawn żewġ tipi ta' nies, hawn min jaħseb illi bniedem miet u spiċċa, u hawn min jaħseb illi l-bniedem meta jmut he moves on to another different life. Ma nafx, jien nemmen illi l-bniedem dal-ġisem li għandna aħna huwa ġast vettura. Ġivinti kejtellu l-mhuwiex dal qed tara quddiemek. Fimt, kikun saqsik pereżempju inti min inti. Inti ħatajli Simon. Hija ma Simon mini. Fimt, once you dig deep, inti tibda tajt Le, jien minix il-qoxra, jiena xi oltre, mhux hekk. Da bħal karozza, l-karozza mingħajr id-driver mhux ħassuq. Sewwa. Allora, nemmen illi meta bniedem imut, naħseb illi l-enerġija tiegħu ħanajtek tingħaqad ma' enerġija kosmika. Ġifieri tingħaqad ma' hemm pool, hemm isek qed tara swimming pool kbir u t-taqtira li kienet barra mill-swimming pool raġa tingħaqad ġu dak il-pool. Meta taħseb fiha jiena li huwa wkoll suġġett li interessani ħafna, il-memorja nifisha hija enerġija. Fil-verità, u inti naħseb jekk għall-inqas nafu xi ħaġa li vera tibqa' sejra hija l-memorja ta' xi ħadd jew xi ħaġa. Il-kultura li jekk bniedem tibqa' tiftakar fih in-nies li għadhom ħajjin jibqgħu jiftakru f'dak li mitilhom, dak huwa l-aqwa ħaġa, ġifieri bħala unur jew rispett għalih li bniedem jintesa' hemmhekk dik hija imma lek qed ngħidu kollox enerġija għax inti l-att illi tiġi mfakkar ħafna drabi hija xi ħaġa li inti qed tagħmilha fuq livell enerġetiku. Jiena bħalissa nista' qed naħseb f'xi ħaġa f'xi ħadd li m'għadux ma qed nagħmel xejn partikolari, ma qed naħseb fih jew fiha. U l-unika ħaġa li qed nagħmel qed nattiva ċerta enerġija li qed tiġġielni naħseb fihom. Min jaf forsi dak ir-re. Kieku kollu jkun jaf li baqa' daqshekk imfakkar, però min jaf ovvjament inti kull sovran dejjem dik naħseb tkun parti mill-oġġettiv. Imma jiena għalija din id-difna hija ħafna intima fl-opinjoni tiegħi li tmur naqra oltre il-memorja tiegħek ta' status ta' figura ta' x'għamilt ta' x'm'għamilx. Fakkartni milux dis-sena.
morna sqallija, forsi mort. U hemm fejn hemm tal-Cappuccini. Tal-Cappuccini, proset. Mort inti kit? Le, ma nafalli. Mort jena, mort. U tħalt, ġifiri mek vera impressjonani l-post. Ħafna. ħafna impressjonani l-post. Impressjonanti għax ħafna minnhom qegħdin mal-ħajt dritti, allura isek għandek vetrina. Miexi minn kurituri, swali, tant hemm miċsma u hemm minnhom ukoll baqgħu preservati tajjeb ħafna. Hemm minnhom ġest litteralment. Mermir, għax kienu għadhom ma femux il-proċess tal-libbal. Għadhom fil-ħwejjeġ. Hemm minnhom però hemm dik it-tifla illi jiena xi nħarist lejha taħsebha rieqda. Vera. Tħossaw hawnhekk ħassejtu ġifieri kważi anka dmuħ beda joħroġ li għax bdejt inħoss imma din kienet ix-xewqa tagħhom x'dik l-interessanti. Li jeżebbixxu. Illi huma riedu illi jkunu esebiti f'dak il-post. Ġifiri huma dan subscription illi jisma jiena rrid li wara l-immut, irrid li ġismi jkun hemmhekk. U jafu li n-nies ħajarawhom u jafu ġifiri kienet xi ħaġa li riduha. Le jiena naħseb kif tgħid il-linja hija vera fina bejn dak li jgħinna għax kif qed ngħidu, speċi aħna jien pereżempju l-arkeoloġija fissata fuqha, imma l-bażi tal-arkeoloġija hija li inti qed taqla. Ilma tittaqla, mhux tfittex biss, inti tfittrija hija parti mill-proċess. Intruder biex tiskopri xi ħaġa qed kważi wkoll qed tiċċaqlaqa minn posta, qed babas fl-affarijiet. Instappre taħt parking. King Richard II. King Richard. Taħseb li dak ir-renti kien jaf li ħajmut u xi darba jispiċċa taħt parking jipparkjaw il-karozzi fuq. Min jaf, eżatt. Issa li sabuh qisu ħanajtek naħseb jiena ħajdu kif inhi l-ammut tista' titfan il-baħar, mhux problema għalija. Imma ir-re kif inti, re għex ħajtu biex jibqa' nfakkar. Taħseb li kien jieħu pjaċir li jkun jaf li da spiċċa bnew fuq u hemm parking u l-affarijiet kollha. Iġi bis-saħħa tal-arkeoloġija nstab. Le, jien mhux qed ngħid bl-ebda mod li l-arkeoloġija mhux neċessarja ta' ġifieri, imma fuq livell mhux uman li fuq livell ta' jiena għall-inqas għax forsi moħħi jaħdem hekk, ma jiena vera nemmen li kważi xejn biex ma nkunx estremista, ma naħseb xejn mu abjad u iswed, tipo naħseb il-bniedem jgħix dejjem ġol b'gris, fimx qed ngħid, għax l-isfumaturi tant huma tant hemm illi inti l-ebda sitwazzjoni ma ħatkun kollha xaqleb lejna jew lej oħra, għax dejjem għandek ġiex naħat tal-munita ġifieri daqt insemmu aħna xi ħaġa li jekk tħares lejha minn angolu kif qed ngħidu, jiena ħassejtni qisni dan qed ninterferixxilu fil-ħajja ta' wara li jara kemm investa fiha u kemm rid li speċi ta' tkun b'mod li ċarament ġismu ma baqax fejn kien intenzjonat. Fl-istess ħin għax jiena nemmen ħafna fl-arfien u fil-riċerka u fl-istorja fix-xjenza hekk irid isir għax inkella ma ħansiru nafu xejn u jiena apparti minn hekk nemmen ħafna u nħoss li fid-dinja li ngħixu llum hija problema kbira illi l-unika mod biex inti tkun taf fejn sejjer tkun taf minn fejn ġej. Dik dejjem. Imma naħseb illi llum il-ġurnata qegħdin vera dal-kunċett qed intuħ bissieq ħafna li nsiba ironika ħafna meta tqis l-ammont tarfin li għandna fil-but li inti llum il-ġurnata kwalunkwe ħaġa taħt is-sema li tixtieq issir taf xi ħaġa dwarha ċupċuppu ma lajsibta, imma naħseb għax nafuha dik il-ħaġa noħduha for granted il-fatt li inti għandek l-arfien u ma nużawiex u għalhekk il-ħin kollu nirrepetu l-istess żbalji u d-dinja dejjem tiddur ċirku dejjem taf kif dejjem nerġgħu nispiċċaw fejn tlaqna. Ġifieri it's a brain exercise ta' ġifieri iktar minn xejn. Li tipo tħares lejha minn naħa, imma mbagħad tħares minn naħa oħra qisek tibdel. Il-bniedem għandu setta mistoqsijiet. Min fejġi, fej sejjer, għalfej qiegħataw. Eterni, dejjem kull bniedem naħseb kemm inbidel iż-żmien u kemm għadda żmien u kulħadd iħosshom. Qatt mu ħajkonna risposta lihom. Ma naħsibx li insomma, nerġa' kif qed fil-bidu, ma nafx. Jista' jkun, forsi xi darba jkun hemm ċerti affarijiet noqorbu ħanajdu kif inhi, mela. Jiddependi minn ħajtik din ir-risposta, minn ħajtielek. U x'aġenda għandu. Eżatt. Qed ibelek ir-risposta li jrid ibelek, fimt?
Għax dik oħra rridu nsaqsu, għax dana tinsiex mhux jiena u inti Annalisa mmorru nfittxu, sewwa dan huwa jkunu nies. Ikunu mqabdin minn ċertu organizzazzjonijiet. Illi jiġi għajlek pereżempju isma' din hija xi ħaġa sagra, din hija qaddisa, dik qed tintuża minn Kristu. Fimt? Inti awtomatikament once illi poġġejt ċertu twemmin fuqha, dik l-oġġett tibda taħdem. Tajta, eżatt. Tajta poter. Ma mmorrux il-bot fil-żar ta' Kristu. Iva, però hemm naqra oltre il-twemmin organizzat speċi ta' illi l-bniedem għal raġunijiet differenti jiddeċidi li jidħol f'klabbu mhux ieħor. Fl-aħħar mill-aħħar dak klabbu. Imma jiena naħseb il-mistoqsija ta' Annalisa hija iktar oltre il-fatt kieku bniedem illi qed isaqsi il-mistoqsija in its purest form, mingħajr l-aġendi kollha li qed issemmi inti jew is-sitwazzjonijiet jew in-neċessitajiet, il-bżonnijiet għax kulħadd għandu raġunijiet tiegħu għalfejn jaqbad ma' ħaġa jew mhux oħra sewwa. Jiena naħseb illum il-ġurnata m'għandniex dik il-mistoqsija mhux il-mistoqsija, m'għandniex it-tweġiba għal dik il-mistoqsija. U nemmen illi probabbilment hija jista' jkun qed insaqsu il-mistoqsija ħażina. Il-ħażina jew qed insaqsuha towards xi ħadd ieħor li huwa ħażin. Naħseb kollha. Jew m'għandniex lodda biex nirrispondu. Eżatt. ċertu mistoqsijiet naħseb li inti stess once li tħares ġewwa. Għax aħna. Ma jaf il-tweġiba tiegħek ma tkunx tiegħi. Hemmhekk tidħol is-suġġettività tal-eżistenza. Ma hija d-dinja tiegħi. Eżatt. Hija r-realtà tiegħi. Eżatt, m'hemmx realtà waħda. M'hemmx realtà waħda, allura mbagħad niġi għal dik il-mistoqsija l-oħra. Allura qegħdin ngħixu ġu simulazzjoni. Jaf, jista' jkun. Imma qegħdin ngħixu f'era li xjentisti kbar rispettati li purament jippruvaw jesploraw dawn il-mistoqsijiet fuq livell kumpless. Ħafna drabi diġà qegħdin f'pont fejn għandna hemm it-teknoloġija, hemm il-ħsieb u l-għarfien illi dawn it-tweġiba ta' din mistoqsija qed tidher ħafna inqas vaga milli kienet qabel. U toqgħod taħseb fuqha l-ħares ma tkunx din tagħna xi hija xi ħaġa li l-bniedem hija d-drive tiegħu, speċi l-motivazzjoni tiegħu, illi permezz ta' dik il-kurżità u dik il-motivazzjoni, dik il-xewqa li nitgħallmu minn fejn ġejjin fejn sejrin la, ara kemm għamilna progressi, ara kemm dejjem nitgħallmu. Kieku ikun bniedem illi kieku n-nies in ġenerali jgħidu aħna kom dik kif aħna, kieku kollox jistaġna sapilna li spiċċajna. Ġifieri imnalla inti tfittex u titgħallem. Il-progress li għamel il-bniedem ħafna mid-drabi jiweaponizzaħħa. Jużaħħa. Kull teknoloġija li jisib, li jiskopri, x'ħaj jagħmel biha. L-ewwel ħaġa aħna l-teknoloġija li għandna llum, aħna min jaf kemm qegħdin lura, min jaf pereżempju jinnaf. Da bħal maħna nħarsu fuq ta' żmien 400 snin u ngħidu dawk kellhom dak il-limitazzjonijiet. Min jaf jgħaddi żmien ħarsu lejn ngħidu dawn. Però naħseb illi kieku għal split second ngħidu isma' dawn mhumiex issues. Sewwa. U bniedem xjentist riċerkatur qiegħed onestament ifittex it-triq biex forsi jibda jħares lejn il-mistoqsija fl-iktar mod pur tagħha. Nemmen illi qegħdin f'punt ħafna iktar il-qudiem. U kif qed inti għax kultant it takes li inti kemm tibdel il-mod ta' kif forsi qed tissaqsi. Kombinazzjoni dal-għodu kont qed naqra u vera ġbitni pereżempju kif pereżempju aħna il-Galileo Galilei pereżempju dejjem nassoċjaw ovvjament illi kienu illi għalinna li mhux ix-xemx mhux kulħadd qed idur magħna, aħna qed idur ma' xemx. Insomma. U kont imma apparti minn hekk. Kien hemm ħafna. Kien hemm ħafna, però xi ħaġa li għoġbitna ħafna kont qed naqra fuq kif wasal għaliha li speċi dan li dak iż-żmien ħafna drabi kienu ikun hemm kummissjonijiet jew ħafna xogħol ma' duka d-doġe, ir-re, il-prinċep insomma tal-fejn tkun qiegħed inti. Dak kien qed jaħdem fuq telescopes. U oriġinarjament l-idea oriġinarja kienet illi daw jgħinu biex fil-battalji inti jekk tkun qiegħed fuq xi torri, iktar kemm jirnexxilek tagħmilha b'saħħitha, iktar ħatarhom kmieni ġejjin fuq il-baħar u iktar għandek ċans sakemm jaslu biex inti tipprepara. Ħafna minn dak minn żball kważi. Le mhux żball, u intenzjonalment kien hemm ħin minnhom fejn għal isma' flok nagħmel hekk,
U kif għattajt inti, ġifiri il-fat li innovation starts when you change an angle kultant, fimt? U f'ek, dik vera, laqtitni ħafna, għax mbagħad ovvjament kif għatt inti, ma kienux kollox wartu fjuri wara minkejja li kienet innovazzjoni skoperta li bidlet speċjalment performance lejn l-affarijiet, imma jiena dejjem nemmen li ma nafux, mhux ma nafux kollox, kważi ma nafux xejn, jien ma naf xejn. U ktar kemm nisir naf, iktar nħossni ma nafx. Jiena u hija xi ħaġa li nixtieq nibqa' dejjem inħoss imma għax naħseb li dak għandu jkun l-oġġettiv li inti. Dik hija drive. Eżatt, iktar kemm issir taf tal-ħajja kważi kważi. Li inti dejjem kontra li speċi taf il min jiġi f'punt fejn jaħseb li sa jaf kollox. Dak hemmhekk fejn tispiċċa. Hemmhekk fejn tispiċċa. Mbagħad jidħol lejgo mbagħad. Hemmhekk fejn tibda. Imma lek nidem komplikat, fimt? L-ebda ngollu wieħed mu ma tistax tiżola parti wieħed tal-argument. Xjenzati li kienu qegħdin jagħmlu riċerka illi kienet għal skopijiet benefiċi, spiċċaw qatluhom jew erduhom. Nikola Tesla, per eżempju. Fimt, ġifieri dak miet fqir. Dak is-CIA kif miet sekwestraw kollox. Kellu ħafna patented inventions. Eżattu. Għaliex għax intom semmejtu l-ewwel il-xjenzati. Xjenzati they follow the money. U skont min qed jiffinanzjahom. Mhux kulħadd, alla ħares kulħadd imma. Allora inti, jekk inti per eżempju, nagħmlu mod inti għandek jinnaf fabrika tagħmel it-toothpaste, sewwa, u qed taqbad dan ix-xjenzat inti qed tħallsu qed ittieħ il-belli tal-liri u qed tgħidlu isma' ara li dawn l-ingredjenti u hekk huma kollha, da ovvjament lilek ħajtik ir-riżultat li tixtieq inti. Imma naħseb ma nistgħux nagħmlu daw it-tip ta' statements ġeneriċi, mhux ma' hawn imma jiena naħseb illi rridu niftakru wkoll. U mhux għajt id-dinja kollha, għax id-dinja kollha mhux qed tgħix it-tip ta' ħajja li qed ngħixu aħna bħalissa hawn f'dil parti tad-dinja. Però rridu narfu wkoll li saru ħafna riċerki u ħafna skoperti illi kienu nobli. U li għal-ħares ma zarux. Għal-ħares le. U dejjem. L-bnidem dejjem kompless un bat jibda ixquq, un bat ħajġu dejjem. Imma jienu attenta ħafna li, għax ma tistax taqbatu tamel statement. Tistax tamel statement. Imma huwa fatt li tiġri wkoll, tiġri wkoll. Il-fatt li għandna sempliċement il-fatt li għandna l-International Space Station kollu huwa xi ħaġa taf kif huwa milestone għandna n-nies bħalissa qegħdin hemm fuq il-ħin kollu. Ngħidlek xi ħaġa iktar sempliċi, jien għaddiet tiġrili dejjem kull darba li nirkab ajruplan. Li hija xi ħaġa komuni llum mhix xi ħaġa li tagħmilha darba kull 10 snin, imma dejjem waqt flight jien dejjem ikun hemm sekonda nibda ngħid taf li jiena qiegħda fl-arja. Fuq dan il-ċilindru nibda waħda niftakar fejn qiegħda, nreżivi qiegħda. Apparentament jgħidu li bħala idea tat-teknoloġija hija mhijiex xi ħaġa komplikata ħafna jgħidu. Ġifieri il-reasoning ta' kif itir dal-ajruplan u l-aerodynamics. Sakemm skop. Eżatt, sakemm tiskopriha ara. Imma l-fatt xorta jibqa' illi xi ħaġa li aħna qed noħduha vera forgranti għalina isna naqbdu. Imma meta toqgħod taħseb fiha qiegħda f'arja u qed tara kollox żgħir. U qed ittirmin jaf dak l-speed kollu. Jiena għalhekk dik waħda mill-iktar affarijiet li nħobb, jien nħobb ħafna l-ajruplani. Ħafna nħobb insifer, ma anke ġast mhux għax inħobb insifer xi mmur fil-pajjiż, anke ġast sempliċement inħobb immur fuq l-ajruplan. Nħobbu. Hekk għax il-fatt li qiegħda fuq intir fuq dak l-oġġett għaw min tagħmilu biża kbira u li tagħmilni hekk eċitata u affaxxinata minn dal ħaġa kollha.